Mill-ewwel ta' April iż-żewġ reġistri ta' rati ġifieri dak ta' Malta u dak ta' Għawdex ser isiru ħaġa waħda. B'hekk kull min għandu kawża l-qorti ser jingħata l-opportunità li jippreżenta id-dokumenti relatati mal-każ tiegħu fir-reġistru l-aktar konvenjenti għalih. Kull min għandu kawża jekk inti Malti għandek kawża f'Għawdex, jew jekk inti Għawċi għandek kawża Malta, minflok ma s-sistema llum li tittoqgħod tivvjaġġa bejn il-Gżejjer biex tippreżenta d-dokumenti, tista' tippreżenta d-dokumenti f'liema reġistru trid tal-liema gżira trid. Ma' One News, is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici stqar li din ser tkun miżura oħra li ser twassal għal servizz aħjar mill-qrati. Dan is-servizz mistenni jkompli jibni fuq il-lista ta' servizzi ġodda li kienu mnedija tul din il-leġislatura, fosthom servizzi ta' xhieda u ta' dikreti li jintbagħtu b'email lill-avukati u servizz ta' SMS alert li jinnotifika lill-avukati u l-partijiet tal-kawża ċivili bid-differiment tal-każ tagħhom. Servizz li jidher li qiegħed jintuża sew għaliex minn mindu ġie introdott intbagħtu kważi 5,000 SMS ta' notifikazzjoni.